Għaddeja fl-aqwa taħħa, inizjattiva ta' proġett komprensif ta' restawr fuq il-knisja l-qadima ta' Salvatur fħalija li beda fl aħar ta' ġunju li għadda u li mistenni t-lesta sabħal dan izmin sena. Dan il-proġett ta' restawru meċxim il-tim ta' Departement ta' r-restaur l-prezervazzjoni. Waqt zjara fuq il-lam ta' xogħol fil-knisja, il-Ministru għal-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonici għal l-impen li l kunsill Lokali taħalija u l-Departement ta' restawru l-prezervazzjoni jenfasidza l tal-preservazzjoni tal-wirt kulturali nazjonali. Jak kumpanjaw ministru ministru kienem rappresentanti tal kunsill Lokali ta' ħallija u l-periġi infrendo li responsabli mill-proġett. Il-ministru tenna li din il-knisja bl-istoria rikka u s-signifikant arkitettoniku ta' jistħu ila ta' attenzjoni me t-koluza li fit mal ma' l Lokali etnamlu bħala divizjoni arresta u l-preservazzjoni dan il-xol kollu għaspejjes tal-gvern. Dan huwa għapassiħor biex inkomplu nirrestawraw postiħor sabiħ illi jena mal kullana ta' postiħor l dġar restawran u sen nirrestawraw. U tenna jirringrazzja l daw kollha dedikati għal dan il-proġett fil-waqt li għal li permezz tal-ħidma tagħhom qed nizguraw li din il-biċċa storja tibqa' ħajja u apprezzata snin li ġejjin. Il-Periġi Frendo spjegat ix-xogħol li qed isir breqqa f'diversi stadji li jinvolvi t-tindif tal-uġuħ tal-Knisja biex jitneħħew saffi tas-siment. Jintuża meri speċjali biex jissewwew il-konsenturi, jinbidel il-ġebel u jiġu skolpiti dekorazzjonijiet ġodda biex jinbidlu dawk kisrin. Minbarra hekk l-aperturi se jingħataw kisja frisk l anta ta', ta restaur um, uwa li eh, nipreserva u wahda mill iktar eh, monument importanti fħallija. Ixxol kollu għetisir eh, mill mil, eh, dokumentazzjoni elektronika għal-permessi l-autorita tal li u xxol li għet jisir fuq il-land għet kollu mid tar ta' u preservazzjoni. Bistorja rikka bħal dik tal-Knisja parrokjali ta' Ħallija għal kważi seklu sħiħ preċiżament bejn l-aħħar tas-seklu 16 sas seklu 17, l-Knisja l-qadima tas-Salvatur għandha valur kulturali enormi. It-tiżin oriġinali tal-Knisja dak rettangolari d-era aġġornata lejn l-aħħar tas-seklu 16 żieda ta' transept. Dan l-iżvilupp arkitettoniku bil-koppla elevata tiegħu raż ta' dawl naturali fil-Knisja ġej dirett mit-twieqi